In-noti kibja tal-qniepen tal-Katidral tal-Imdina taw l-aħħar tislima xierqa lill-bniedem li fil-persuna ġwejda, modesta u umli tiegħu ta' ħajtu għal komunitajiet żgħar minn bosta nazzjonalitajiet fosthom dik ta' Bengazi fil-Libja. Fuq l-uċuħ ta' dawk preżenti fosthom tal-Prim Ministru Joseph Muscat spikkaw espressjonijiet ta' approvazzjoni għal kliem l-Arċisqof Charles J. Xikluna li deskriva lill-Isqof Magro bħala iben den ta' San Franġisk għax kien persuna ta' dialogu u paċi. L-Arċisqof għamel referenza għad-deċiżjoni tal-Isqof Magro li jibqa' jgħix f'Bengazi meta bdiet ir-rivoluzzjoni Libjana fl-2011. Qal li din kienet deċiżjoni tiegħu li jibqa' mal-komunità ċkejkna tiegħu f'Bengazi. L-Arċisqof Xikluna taħar lill-awtoritajiet Maltin illi ħadu ħsieb lill-Isqof Magro u qal li dan kien ta' faraġġ kbir għall-Knisja. Monsinjur Arċisqof qal li kull min iltaqa' mal-Isqof Sivestru kien jirrealizza li kien bniedem bla pretensjonijiet imma b'xewqa kbira li jagħti ħajtu. Kien xut ukoll tal-kefrija ta' min minħabba l-intolleranza tiegħu ma jistax jiġerraħ li jkun hemm xi ħadd ma jaqbilx miegħu jew mhux tal-istess reliġjon tiegħu. Huwa fakkar il-figura ta' dan l-Isqof bħala Isqof Martri. Ma ħallix u xarċar demmu fil-Libja imma taħajtu anke fiżikament lil dik il-komunità nisranija li tagħha kien raj. Jekk għandna u għandna ħafna martri mingħajr iċ-ċarċir ta' demm, illum qegħdin inselmu wieħed minnhom. L-Arċisqof Xikluna semma bosta modi ta' kif l-Isqof Sivestru Magro taħajtu konkretament fosthom bid-diffikultajiet illi għadda minnhom bi vjaġġi kontinwi illi kien jagħmel biex jilħaq il-komunitajiet fir-raffineriji taż-żejt. Sostna l-Isqof Magro li kien ambaxxatur ħlejju ta' dak kollu li għamilna Maltin. Fit-tmiem il-quddiesa nqraw 3 messaġġi fosthom il-Papa Franġisku li esprima d-dieqa tiegħu għall-mewt tal-Isqof Sivestru u faħħar il-ħidma tiegħu. Iskiet fil-Knisja li kien jinqata' b'sikkina inkiser hekk kif il-Patrijiet Franġiskani tar-Rabat ħarku t-tebut tiegħu mill-art b'ċabċipa twila.